Joseph Grech u ibnu Kurt magħruf bħala Nemes li jinsabu mixlija li f'April tal-2017 fil-Ħamrun qatlu lil Brendan Parx ta' 20 sena tilfu talba biex jitħassar il-mandat ta' sekwestru ta' €900,000 li jagħmluhom il-familja tal-vittma. Silvio u Lisa Paċ li huma l-ġenituri tal-vittma flimkien ma' sitt liedhom fetħu kawża kontra ż-żewġ akkużati. Iż-żewġ akkużati sostnew li l-vittma huwa missier kellu jkun il-wil tiegħu li jfittixhom għad-danni u mhux il-ġenituri uħutu. Il-familja Paċ qalet li m'hemm ebda ċertifikat li juri li l-vittma kellu tfal u għalhekk għandhom dritt ifittxuhom għad-danni. Joseph u Kurt Grech mentaw ukoll li s-somma ta' €900,000 mhux ġustifikata għax il-familja ma spjegax kif waslet għal din iċ-ċifra. Il-familja Paċ qalet li din iċ-ċifra hija realistika meta tqis l-età tal-vittma u spjegat li ħadmitha fuq 44 sena xogħol. L-imħallef Robert Manġon innota l-argument tal-familja Paċ u ċaħat it-talba taż-żewġ akkużati. Sirjan ta' 32 sena ġie akkużat li fit-8 ta' Jannar ipprova jaħrab minn Malta b'dokumenti folots u kien fil-pussess ta' passaport iffalsifikat. Il-prosekuzzjoni qalet li l-imputat ma kkoperax mal-pulizija waqt li kienet jiġi arrestat. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat tal-għajnuna legali talab għall-ħelsien mill-arrest. Iżda l-Maġistrat Viktor Axxa ċaħad din it-talba peress li l-akkużat m'għandux indirizz fiss u jista' jaħrab mill-pajjiż mezzi illegali.